Maġistrat ordnat li l-każ taż-żewġ qassisin mixlija b'abbuż u stupru ta' Abbati ikompli jinstema' fil-magħluq. Meta tnejn filgħodu kompla jinstema' l-każ, sar magħruf li l-imputati se jidhru quddiem il-Maġistrat Bridget Sultana u mhux aktar quddiem il-Maġistrat Monika Vella. Fil-bidu tas-seduta l-avukati difensuri talbu biex is-smigħ jibda jinstema' fil-magħluq minħabba l-integrità kemm tal-allegat vittma kif ukoll tal-imputati infushom. It-talba ma sabitx l-oġġezzjoni tal-prosekuzzjoni u l-parti ċivili. Għal ftit minuti il-Maġistrat Sultana irtirat mill-awla fil-qorti ta' Għawdex u daħlet lura bid-deċiżjoni illi l-każ ikompli jinstema' fil-magħluq. Fl-awla quddiem membri tal-kleru Għawċi, raba tal-akkużati, membri tal-midja kif ukoll l-allegat vittma nnifsu, il-Maġistrat talbet ukoll biex jiġu projbiti l-pubblikazzjonijiet tal-ismijiet tal-imputati. Fis-seduta ta' tnejn xedu l-Arċipret tax-Xara l-Monsinjur Karm Refolo illi ppreżenta dokumenti tas-servizz tal-Abbatini. Iż-żewġ sacerdoti nżammu arrestati u għanjużu infurmat li fil-qorti mistennija titla persuna li se tixhed kif wieħed mill-qassisin allegatament kien ukoll itija fastidju. B'dan il-każ kien infurmat ukoll kap ta' skola. One News kien żvela wkoll li l-Qorti Kriminali f'Malta, ippreseduta mill-imħallef Giovanni Grixti, kienet ċaħdet l-ewwel talba għal ħelsien mill-arrest tal-qassisin. Fis-seduta ta' qabel ta' tnejn fil-qorti ta' Għawdex kien xedt l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma illi ftit tal-jemilu fitra miftuħa talab skuża lil kull min safa vittma ta' abbuż. Fl-ewwel seduta f'Jannar illi għadda xedt l-allegat vittma illi rrakkonta kif wieħed minn qassisin allegatament abbużah sesswalment kemm fil-konfessjonarju kif ukoll fis-sara kapitulari tal-Bażilika tax-Xara. L-allegat vittma xed ukoll taħt ġurament li l-qassis li jħor stuprah fid-dar tiegħu kif ukoll fil-karozza fid-dawl tax-xemx fil-kampanja.